Il-mudell kummerċjali tal-Air Malta mhux se jkun ta' feeder airline u lanqas identiku għal dak tal-Italja. Dan intqal mill-Gvern b'reazzjoni għal dak li der fuq The Sunday Times li kien deskritt bħala immirat biss biex joħloq inċertezza dwar il-linja tal-ajru f'mument kruċjali tan-negozjati u sabiex jiddistabilizza l-industrija tat-turiżmu fi żmien fejn qed tikseb suċċessi u records bla preċedent. Il-Kamra tal-Kummerċ reaġixxiet ukoll fejn innutat li l-istqarrija tal-Ministeru għat-Turiżmu serħet ras il-Kamra dwar it-tħassib li kellha. Qalet li tinsab favur alleanzi strateġiċi li jrendu l-linja nazzjonali finanzjarjament vijabbli, għal kuntrarju ta' dak indikat fil-Gazzetta tal-Ħadd u tenniet il-pożizzjoni li kull strateġija għandha żomm il-perspettiva tal-ekonomija Maltija fiċ-ċentru. Intant fi stqarrija oħra l-Assoċjazzjoni Maltija l-Lukandi u Ristoranti l-MHRA tenniet li l-Air Malta għandha tkompli sservi l-interessi ta' pajjiżna. Ja saħqet kif bħala assoċjazzjoni minn dejjem kienet konsistenti biex ikun hemm bidla fil-mudell kummerċjali tal-Air Malta bilan li jsiru l-aħjar arranġamenti mal-partijiet strateġiċi interessati. Tenniet li għas-sostenibilità tas-settur turistiku huwa importanti li l-Air Malta tħares li tibda topera fi swieq kummerċjali ġodda mingħajr ma ddajjef ir-rabtiet ma' swieq li qed jikkontribwixxu bi kbir għas-suċċess ekonomiku ta' dan il-pajjiż.